Merħba tfal, kif intom? Nisperet ninsabu tajbin. Nilqakom għal din sessjoni online. Kont qed nipprova nara jekk għandix kollox sew, għax illum se mmorru vjaġġ fl-ispazju. U hawnhekk għandi xi ħbieb, għandi lil Ġanni li ħajkun il-protagonista tal-istorja tagħna llum. Għandna xi astronawti hawnhekk ukoll. U għandna n-naviċella tagħna kollha armata lesta biex tivvjaġġa fl-ispazju. Mela, ħan introduċu l-ktieb tal-lum. Il-ktieb li se naqraw illum jismu Żgorg, ħabib Fid-dinja oħra. Finali spazjali, dan huwa l-ewwel ktieb ta' din is-sensiela. Kitba ta' Ana Oom, illustrazzjonijiet ta' Pedro Benvindo u dan il-ktieb ġi adattat għall-Malti minn Noel Tanti, pubblikat minn Merlin Publishers. Mela tfal. Din in-naviċella spazjali tinsab fil-kamra ta' dan il-protagonistana ta' Ġanni. Fil-fatt, Ġanni ikun qiegħed fil-kamra tiegħu, ikun jinsab daqsxejn diżappuntat Ġanni llum għaliex ikun għadu kemm tilef logħba futbol. Mela ħanaraw, ara. Ma jkellu ftit jagħmel xejn. Kien qiegħed hawnhekk ara. Qed jagħti wiċċu bl-imħadda u qed iħares lejn l-istampa li għandu mal-ħajt fil-kamra tiegħu. F'daqqa waħda Ġanni jisma' ħoss għal rieda. Ġanni ġebbeton u lejn it-tpinġija tan-naviċella spazjali. Immaġinaw li din hija n-naviċella ta' Ġanni li għandu fil-kamra. U hemmhekk jitfaċċa dan l-alien li jismu Fażolu. Għandu 3 għajnejn u qrun qisu ta' baqra. U Ġanni ħaseb li qed joħlom. Beda jgħid imma jiena qed noħlom jew le. Ħanaraw x'ġara mbagħad. Mela Ġanni jersaq kurjuż lejn it-tpinġija u fl-istess ħin kien ukoll xi naqra mbeżza għax ma kienx jaf se jiġrilu. U x'għamel l-alien Fażolu ġibdu bis-saħħa. Sakemm Ġanni wasal ħdejn in-naviċella spazjali mela. Nagħmlu l-Ġanni hawnhekk ara ħdejn in-naviċella. U l-alien beda jitħaq bih. Għallu mela ma tafx timxi. Beda jaqa' Ġanni. Issa, għallu qed nistennew biex nilagħbu din il-partita fuq il-pjaneta tiegħi. X'partita hi? U kif se jilagħbu partita fuq din il-pjaneta jien naraw xa jiġri. U għallu inti min int fejn qegħdin hawnhekk. Għallu llum ma rridx naf iktar blob ta' jiena. Imma il-Fażolu, l-alien Fażolu ħatfu u daħlu fil-naviċella spazjali tiegħu. Mela se ndaħlu lil Ġanni hawn ġew wara. Ġo naviċella u għandna l-astronawti wkoll kollha ġew. Daħluhom ukoll. Ġew. Għodu sew. Mela. U hawnhekk ninsabu ġewwa in-naviċella. Beda jħares madwaru Ġanni. Qatt ma kien rikeb f'naviċella spazjali bħal din. U din kienet mimlija buttuni anke hawn ġew wara. Nistgħu naraw li hawn ħafna buttuni hawn ġew u anke minn barra. U kien hemm ħafna simboli, geġwiġija ta' simboli. U qal dawn il-simboli naħseb ġejjin minn xi pjaneta oħra bil-lingwa ta' din il-pjaneta għax mhux qed nifhem xejn. Mela Ġanni intrabat biċ-ċinturin tas-sigurtà. U kif spiċċa kif kien qed jara u jinnavika fuq din il-naviċella, iltaqa ma' dan Żgorg u dak kien jismu twil ħafna Żgorgin taburin smoċċu raċċarini.
imma qallu tista' sejjaħni fil-qosor Żgorg. Mela dan kien li qed imexxi n-naviċella Żgorg u il-pjaneta tiegħu kien jismu il-pjaneta Żgorg. U insomma telqu lejn dan il-vjaġġ. Issa baqgħu qed itiru fl-ispazju u kif ħall neħa ċenturin, iċ-ċenturin tas-sigurtà telaq jittawwa lejn it-tieqa u beda jara l-ġmiel tal-kwiekeb, il-kometi u kreaturi fl-ispazju u kemm ra kuluri sbieħ qatt ma kien ra daqshekk kuluri sbieħ. Issa, iktar ma beda jgħaddi żmien Ġanni beda jħossu immeraviljat b'dak li kien qed jara kif jista' jkun jeżisti post bħal dan. Da żgur qed noħlom qal Ġanni. U mbagħad qallu mela għandna naviċella hekk qed tivvjaġġa nagħlquha. U fl-aħħar waslu fil-pjaneta Żgorg. Wasanna qallu. Kulħadd qiegħed fil-ground diġà qallu. Mela ejja naqraw dis-silta tal-ktieb. Żgorg beda miexi b'Ġanni warajh. Moħħ Ġanni kien fis-siġar kbar, forma ta' faqqieħ. Fix-xmajjar bl-ilma oranġo u fis-sema blu miżawd bi sħab roża. Eda jara wkoll kreaturi ta' kull forma, daqs u għamla. Xi wħud minnhom tant kienu kbar li Ġanni seta' jara saqajhom biss. Oħrajn tant kienu żgħar li Ġanni stajjilhom nemel. Iżda l-aktar ħaġa li affaxxinatu kienet l-art fejn kien miexi bdiet tibdel il-kulur filli tkun blu, imbagħad issir oranġjo u issa li kienu deħlin fil-ground saret ħadra għalfejn taħsbu li saret ħadra għax flok it-terf il-ħaxix id-dan id-daw l-aħdar mela kif naraw kemm hawn teknoloġiji f'din in-naviċella. Imma Ġanni nnota xi ħaġa aktar stramba minn hekk. Il-logħba ma kienx tessir fuq it-terf imma fl-ajru. U l-lasti kienu żewġ ċriki dawl, tondi qalb isħab. Dawn nara. Kien hemm xi plejers qed itiru lemmu hawn nistennew biex jibdew. Timmaġinawkom tilagħbu logħba futbol fl-ispazju tfal. Mela jinkomplu naraw naqra x'jiġri. U dak Ġanni ħasibhom mura il-plural ta' qamar. Qallu tajt xmerijiet, qallu Żgorg. Qallu ilbes iż-żarbun u ż-żarbun kienu jsejħu iż-żrockets. Iż-żarbun ta' fuq l-ispazju. Qallu kulħadd qed jistennik biex nibdew nilagħbu. Dak ma femx qed jgħidlu ma għamel kif qallu. U libes iż-żrockets. Imma f'daqqa waħda ftakar li l-penalty kien tilef dakinhar waqt il-logħba u qisu reġa' bdiela taraw il-Ġanni qed tarah hawnhekk qed jistaġeb dak li qed jara u hawnhekk qed iħossu daqsxejn imdejjaq u mħawwat għax ma tantx jixtieq jilgħab għax ma tantx kellu esperjenza tajba bil-penalty. Imma Żgorg ma rridx jaf qallu jisa ħaffef ħanibdew nilagħbu. U anka fl-ispazju għandna r-referi jara forma tal-jen ukoll. Ir-referi saffar u l-logħba bdiet. U kienu bilanċjati t-timijiet. Imma Ġanni vera kien qed jilgħab tajjeb u beda jibrilla ġifieri beda kien jispikka aktar mill-oħrajn. Fil-fatt għalilna il-ktieb li l-iskola tgħix kemm kien jagħmel passes tajbin. U ħadd ma kien jirbaħlu fil-penalties. Mela, mbagħad xi ħadd taħ gambetta u xkanaħ u Ġanni kellu jagħmel penalty. Isa, naraw weġġa hawnhekk Ġanni. Fidejk qalulu il-penalty. Imma Ġanni ma tantx kien kuntent għax kien għadu kemm weġġa
Għallu leta, għallu l-lum ġiġa fallejt wieħed, mhux se nerġa' nagħmel penalty ieħor. Għallu Isa, għallu dan ħadd iskurjaħ żgur. U għawet naraw li l-Ġanni b'xut ta' barra minnaw u rnexxielu jagħmel gowl. U kulħadd beda jifraħ b'Ġanni, ġrew bih mal-ground u bdew jifirħu. U sema tok tok tok. U f'daqqa waħda erġajna ġejna fid-dinja. U kienet omma tħabbatlu mal-bib. Għaltlu x'qed jiġri hawn. Ġanni dan l-istorbju kollu u l-kamra tiegħek kif ġibta. Imma Ġanni kien bil-wieqfa fuq is-saqqu. Kien qed jolli l-lampa u qal għadda kemm skurjajna u rbaħna fuq il-pjaneta ta' Żgorg. Imma ommu ovvjament ma femet xejn. U meta ratu li ma kienx għadu imdejjaq bil-buli ngħidu, ma qatlu xejn u ħallitu jkompli jiċċelebra. Ġanni mhux talli kien rebaħ logħba futbol imma kien akkwista wkoll ħabib ġdid. U dik hija l-istorja tal-lum tfal hawnhekk illum tallimna dwar dak li ngħidulu bl-Ingliż is-setting, ġifieri il-post ta' fejn issir l-istorja. Kif qed taraw illum kellna post differenti. Soltu nilabu il-futbol fuq xi ground, f'xi ground, fuq il-ħaxix, imma hawnhekk kellna post differenti. Kellna l-ispazju, ġifieri Ġanni rnexxielu jilab logħba fl-ispazju u qed naraw li is-setting il-post inbidel fil-li konna fil-kamra ta' Ġanni u mbagħad spiċċajna fl-ispazju u mbagħad erġajna ġejna fil-kamra ta' Ġanni, ġejna fid-dinja. Ġifieri taraw kif is-setting jista' jalterna ruħu. Jibda mod imur post ieħor u jerġa' jiġi f'post ieħor. Jista' wkoll jibqa' l-istess post fl-istorja kollha u jista' jinbidel kompletament. Ġifieri minn post imur post ieħor u ikonna iżjed minn post wieħed fil-istorja tagħna. Issa tfal għandi xi mistoqsijiet għalikom. Mela. Ħansaqsihomkom malaj mela. Min hu l-ħabib speċjali ta' Ġanni? Dan il-ħabib minn dinja oħra, x'kien jismu? Ġanni kif jirnexxielu jasal fil-pjaneta Żgorg? X'logħba tkun qed tintlab fuq din il-pjaneta? X'forma kellhom is-siġar? X'kulur kien l-ilma tax-xmajjar? U sħab x'kulur kienu? X'kulur saret l-art fejn kien miexi Ġanni? U x'kien hemm stramp fil-logħba li beda jara Ġanni? Mela tfal illum mhux se nagħtikom ir-risposti, tistgħu tibatunna r-risposti tagħkom fuq l-indirizz tagħna tal-nla@thailand.edu.mt. U bekk niġi fit-tmiem tal-sessjoni nispera li ħadtu gost narakom darb'oħra. Ciao ciao!